Mela, għadhom kemm intemmew it-tieni sessjoni ta' provi liberi li kellna fil-Bahrejn u tajjeb li qabel ma mmorru għas-suġġetti li ser niddiskutu f'dan il-video log qasir għad-dover ta' kronaka nagħtu wkoll ħarsa lejn il-riżultati illi kellna ġewwa l-Bahrejn f'din appuntu t-tieni sessjoni u kif qegħdin naraw appuntu huwa Max Verstappen illi jagħmel l-aħjar ħin ta' minuta 31.936 fuq Charles Leclerc, Carlos Sainz u George Russell. Għandna wkoll il-Alonso l-ħames, Bottas is-sitta, Perez is-seba' u mbagħad għandna lil Mick Schumacher, Lewis Hamilton u Kevin Magnussen. Jidher li f'din is-sessjoni jew il-Magni Ferrari qegħdin jadattaw aħjar għal din it-trakka jew inkella it-timijiet qegħdin ukoll jipperformjaw inqas qed jagħmlu sandbagging speċjalment tiġi nifrasit bħal Mercedes għal daqstant ukoll dan appuntu jfisser illi qed ikun hemm għalhekk ċertu timijiet li qed ikollhom ċertu riżultati. Niġu issa biex naraw ukoll kif tkompli l-klassifika Lando Norris il-11, Ocon it-tnejn tal-Alfa Tauri, Gasly qabel Tsunoda, Guan Yu Zhou, Lance Stroll u Nico Hülkenberg, Daniel Ricciardo it-18, Waterloo kixu sal-Awstraljan hemmhekk, Nicolas Latifi u Alexander Albon ikunu appuntu il-sewwieqa illi jalqu dina il-gradwatorja tal-Bahrejn. U issa niġu biex nitkellmu fuq is-suġġett li tiegħu għamilt il-video. Smajna diversi nies jitkellmu, għamilna ġiex programmi wkoll fejn fihom ittrattajna tista' tgħid it-timijiet kważi kollha li se jieħdu sehem fil-kampjonat ta' din is-sena. Issa ħanitkellem jien u ser nitkellmu fuq l-aspettattivi illi jien għandi ħanejdu hekk din is-sena għat-tim tal-McLaren. Ħalli nagħmel naqra xi ħaġa ċara. Il-bidu se jkun għat-telax kif qed naraw il-ġimgħa l-oħra kellna problemi bil-brejkijiet, illum Ricciardo kellu l-problemi bil-Waterloo, għadna lura. Li kelli diġà nesprimi ruħi minn issa fuq x'naħseb li ħajġri din is-sena, jiena ngħid niddefendu r-raba' post. Minix qed nara li ħankunu qed niġġieldu ma' tlieta ta' fuq. Issa minix qed nara li lanqas se nkunu qribhom, però huwa imperattiv illi niġġieldu, anzi niddefendu r-raba' post, u qed nuża l-kelma niddefendu r-raba' post għaliex warajna jidher li ser ikollna taqtija ħarxa mal-Alpin blajta tagħhom tal-plan, mal-Aston Martin illi qed nistennihom ġejjin, l-Alfa Tauri illi wkoll urew matul il-pre-season u anki sa dalu stess ferena l-Gaslija mill-aħjar ħin illi kapaċi jkunu hemm, jiġifieri mingħajr ma nara kbir nisħaq illi lan tal-McLaren dis-sena jrid ikun li nżommu r-raba' post. Nibdew minn hemmhekk u mbagħad naraw x'ser jiġri. Biss ifhimni, wieħed jittama li l-iżvilupp fil-karozza isir u jsir tajjeb għaliex nistqar li nkun inkazzat jekk din is-sena għall-inqas ma nġibux xi ftit podji. U ħankun onestina, qed nistenna li dis-sena naraw rebħa waħda, jien idealment ngħid jirbaħ waħda Ricciardo u waħda Norris, imma minn dak l-ewwel ħsieb li kelli ser ikolli nnaqqas it-tejri għaliex anki fid-dawl li s'issa għadni minix konvint minn dak li rajt speċjalment illum, jiena nispera li daw il-problemi jissewwew u jiena xilda forsi minn jew minn hemm naħtfu rebħa li ma naħsibx qed nitlob ħafna f'kampjonat ta' 23 tellieqa alla ħares daw 23 tellieqa ser ikunu
ikkontestati biss minn Ferrari li dis-sena se jkunu hemm Mercedes u Red Bull. Mill-bqija fimni, il-pressjoni żgur tkun fuq Ricciardo li din is-sena irid juri illi ħaqqu dak is-siġġu li għandu. Is-sena l-oħra ta' Monza id-diżappunta, din is-sena qiegħed nistenna li Oret se tgħidu li regoli ġodda l-karozzi li tsew jridu jaddattaw, ma qed nistenna li jkun qed isuq eqreb ta' Norris u iġib ukoll ħinijiet, punti u idealment podji illi jistgħu jgħinu il-kawża tat-tim tagħna il għaliex jekk Danieli jibqa' jiddeludi, ovvjament ser jibdew id-domandi fuq jekk l-Awstraljan huwiex is-sewwieq validu u ideali biex kompli jiddefendi il-kawża tal-McLaren. Fuq Norris ma tantx għandi xi ngħid, jidher li din is-sena is-sewwieq huwa motivat, is-sewwieq irid jirbaħ, is-sewwieq irid ir-riżultati. Jalla Lando ikompli fuq dina it-triq li bedaw nisperaw li wkoll il-karozza trendi u tejn il-Lando u lil Danieli wara kollox illi jilħqu l-anijiet illi it-tim qiegħed jipprefissa għal din is-sena huma qegħdin jgħidu illi anki fil-launch speċi il-ħsieb kien illi anke minn kliem il-mexxej Zak Brown u d-deputat mexxej Andreas Seidel illi il-riżultati rridu jkomplu jinbnew fuq it-tajjeb tal-istaġun li għadda. Jiena se nkun iżjed dirett u bħalma qiegħed ngħid ukoll illi l-ewwel għan irid ikun illi nżommu b'suċċess għall-inqas ir-raba' post. Qed nara wkoll kumment mingħand il-kollega Wayne Mikallef illi wkoll ser ikun wieħed minn dawk li ser ikun qiegħed fit-tim tal-Kamra Sportiva fejn tidħol Formula 1 għal din is-sena flimkien ma' Daisy Tabone. Wayne Mikallef li huwa partitarju tal-Alfa Romeo qed jgħid li jinsab sorpriż bil-ħinijiet li għamlu llum. U jekk nibqgħu hekk din is-sena hemm ċans li nikkompetulkom. Jiena fuq l-Alfa Romeo la qed nitkellmu fuqkom Wayne, ħanajt biss li għalissa naħseb l-ewwel għan tal-Alfa jrid ikun illi il-battalja ta' 8, 9 u l-10 jieħduha sew. U mbagħad iżjed il-qudiem naraw se jiġri fil-kumplament tal-istaġun. Mill-bqija fimni, issa fuq il-Baħrejn fuq it-telliqa tal-lum, nispera li għall-inqas insolvu dal-problemi u nibdew nġibu l-punti għaliex l-Alpin qegħdin hemm, l-Alfa Tauri qegħdin hemm, jiġifieri minix qed nara prospetti sbieħ din l-ewwel tiġri tal-istaġun fejn jidħlu l-McLaren għax jidher li qed hemm il-problemi. Seidel ukoll qal illi il-karozza għat iridu joħorġu l-performance tagħha. Ovvjament nisperaw illi illum qed nitkellem mod u fil-programm analiżi doppja tal-ħadd li ġej inkun forsi qed nitkellem b'mod ieħor forsi b'kemm xi punti mhux ħażin għalkemm ifhem. Irridu nistennew naraw għada hemm it-tielet sessjoni ta' provi liberi, hemm il-provi ta' kwalifikazzjoni u mbagħad nimxu minn hemm. Però biex anki nagħlaq dan l-intervent qasir l-ewwel għan tal-McLaren dis-sena jrid ikun niddefendu ir-raba' post. Li jiġi oltre huwa bonus għalkemm ix-xewqa hija illi innaqru ftit podji u għall-inqas inġibu rebħa waħda matul dan l-istaġun. Mela, jiena lista ser naqaf hawnhekk issa il-pjan għal tmiem il-ġimgħa fejn jidħlu videologs huwa illi għada ma ssir ebda videolog wara l-Lobanter Fiorentina, però mbagħad il-ħadd fit-8 noħorġu bil-programm analiżi doppja fejn l-ewwel nitkellmu appuntu fuq il-logħba tal-Inter u mbagħad fuq il-Grand Prix tal-Baħrejn. Komplu nkitbu fuq il-medja soċjali kollha tagħna, YouTube u Facebook. U dan il-programm ukoll ser jekk forsi qed tilħuh minn issa ser joħroġ ripetizzjoni għada filgħodu. Mill-bqija il-kumplament tas-serata tajba, il-weekend it-tajjeb u fit-tajjeb u l-ħażin forza McLaren.